Juventus Club vera mora bil-Kirkara, Juventus xejn Inter wieħed, għanna ma li Xavier hawnhekk. Xavier, ovvjament, kena rajna logħba naħseb il-lejla miftuħ ħafna, rajna logħba sabiħa, però ovvjament ir-riżultat ma kienx dak li xtaqna. Dizappuntanti, naħseb kien ħaqna ħafna ħjar. Jena l-draw kien kemm ma ngħidlekx kienu konstrett naqra żejjed magħna, bro. Il-lopek il-lopek ma tistax tajt fej ħajmuru. Imma kien ħaqna ħjar, nemmen, nemmen. Deċiżjoni arbitrali li tefawna daqsxejn il-baħar u bħal it-tieni karta safra fuq tal-Lautaro. Li kienet umana kien fawl li għali f'opinjoni personali tiegħi kienet għalija kien fawl ta' karta safra u ma natax li ovvjament kien iġib miegħu tkeċċija. Hekk ma naħsibx. Irrabjak il-fatt li donnu mhux din il-logħba biss u anke fil-bieta tal-istaġun il-VAR isa grey area fiha ġieli tintuż, ġieli ma tintużax, ġieli nafu meta tintuża u le. Eżempju, illum rajna l-penalti tagħhom li ovvjament ġi moti bil-ħana tal-VAR, ma tkenna ovvjament inċidenti aħna li ġi konsultat jew kellha u ma natax, jew kellha direttur qasbis ġi konsultat il-VAR. Nemmen li minna tal-VAR hemm ċertezza kbira u fimni kultant kważi ta' sardejt laqas jafu. Tum qastejtejn ma f'parti tal-logħba ikunu l-eżistenti. Ma nafx. Ġieli tgħid imma possibbli fawl kważi ċar li ma jingħatax jew tal-inqas ma jmux jidwera fuq on-field review. X'inhuma l-emozzjonijiet tiegħek wara li tilfu ovvjament mal-ikbar rival tagħna llejla? Nifhem, diżappuntanti, kont qed nippretendi jew nistenna li jkun hemm dik ir-reazzjoni ta' rebħax anke kien iġibna li kif qegħdin fil-punti konna bżonn fil-punti għalkemm li l-Inter kienu jispiċċaw xorta qegħdin bloba inqas. Imma kienet iġibna f'pożizzjoni li f'konfront dirett jekk li kellna fl-aħħar tal-istaġun nispiċċaw punti ndaqs konna nkunu vvantaġġjati fuqhom, hekk huma ġew vvantaġġjati fuqna. Għax ġejna throw away u tal-fa' home. Kieku għandna nkunu bil-maqlub li stajna nimmiraw fi-staġun fejn għal ħafna u għad diżastruż kon stajna nimmiraw anke għat-tielet post iktar milli għandna post. U ngħidu kif inhi għamilna waħda bdejna ngħidu fuq. Għamilna waħda mill-aħjar logħbiet li għamilna dan l-istaġun. Sfortunatament kważi nażaltajt li meta labna tajjeb dis-sena biċċajna fuq l-iskorxi il-ħażin. U parentesi żgħira wkoll mal-Ferrari vera tlieta u lajna spiċċajna barra. L-istess, ifhem li l-iskor mal-Villarreal kien daqsxejn giddieb għax sar weħeb xejn konna qegħdin konna l-aħjar fil-ground u mbagħad isna ifhem li ma trid tintilef għax titfa' kollu fuq l-attakk. U niftaħna fuq wara u sabon dak ġiex l-alternattiva. L-ħam mistoqsija naqatlek żewġ mistoqsijiet f'waħda. Wara r-riżultat tal-lejla, taħseb li r-reb tal-Koppa Talja sa huwa importantissimu, huwa essenzjali biex l-istaġun ma jkunx mitqies fallimentari u taħseb li r-raba post xorta do konsolidat? Ifhem, ħan nirrispondi kittieni waħda. Ir-raba post irridu noqogħdu attenti għax apparti l-Atalanta li għalkemm qegħdin bedin daqsxejn iżjed xorta għandhom logħbi inqas jistgħu jiġu 5 punti taħtna, hemm ir-Roma wkoll hemm il-Lazio qegħdin viċin u għandna l-logħba konfront dirett magħhom. Rigward tal-Koppa Talja, ifhem jalla tal-inqas ngħaddu mis-semi-final, il-kombinazzjoni se nara it-tieni leħ mal-Fiorentina, ġifieri nippretendi li ngħaddu għalmenu dakinhar qegħdin daqsxejn avvantaġġjati bl-iskor. Biex tal-menu ngħidu bqajna strixxa ta' 10 snin li kull sena ħadna tal-inqas xi ħaġa fil-bakka tagħna ngħid nippretendi li nittama tal-inqas iktar minn nippretendi li naħdu l-Koppa Talja. Naqbel miegħek. Grazzi ħafna ta' kummenti sejfi. Grazzi li. Grazzi li kom tal-li segwejtuna, ħana narawkom il-dakwini. Grazzi. Thank you.